Tlestaw ix-xogħlijiet relatati mal-ewwel fażi ta' xogħlijiet f'binja Buqana fl-Imtarfa li nbniet f'nofs is-snin 90 u nstab li kellha difetti strutturali. Fl-aħħar jiem beda x-xogħol tat-tieni fażi li jinkludi l-interventi fuq il-blokkok fosthom il-bdil tal-art u l-madum, membrane u drains ġodda u t-tisħiħ tal-pilastri. Xogħol li qed iserraħ ras 80 familja li jgħixu f'din il-binja li kienu ilhom snin jilmentaw mid-difetti strutturali fl-appartament li xtraw mingħand l-awtorità tad-djar fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Vivian Mallija, residenta f'appartament fil-blokka, esprimiet is-sodisfazzjon li mhux se jibqgħu jgħixu fil-periklu. Aħna li kieku mhux għax daħlu għalina, aħna ma nafx konna se nagħmlu għax hawnhekk l-ispiża kbira ħafna u ma nafx kif konna lesti li nħallsu dawn l-ispejjeż kollha. Għandna ħafna problemi u ilma dieħel minn kull imkien, mit-terrazzini fil-garaxxijiet, għaw problemi kbar. Meta kienu jilmentaw, ħadd ma kien jagħti każ. Kulħadd jitfa' kollox taħt it-tapit. Kuntenta u nserraħ rasi li jiena ma nibqax fil-periklu, għax aħna konna fil-periklu hawnhekk. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li l-proġett beda wara li f'Novembru tal-2014 il-Gvern qabbad kumpanija internazzjonali li sabet difetti strutturali kbar li kellhom bżonn l-attenzjoni minnu fih. Min testijiet li saru rriżulta li ntuża materjal inferjuri u mhux konformi mad-dokumenti tas-sejħa li kienet ħarġet għal din il-binja, kif ukoll nuqqas ta' sorveljar professjonali adekwat waqt ix-xogħol. Ix-xogħol ħajjiġi investit madwar 3 miljun euro li mhux biss isaħħaħ il-pedamenti, l-istruttura eżistenti, imma jgħin l-residenti jsibu soluzzjoni għal problema li ħadd ma kien ħajjidħol għaliha li kieku ma sar xejn. Il-perit tal-proġett Elaine Genovese spjegat id-diversi interventi li għamlu fuq il-binja. Għajna problemi li il-travi bdew fallu, kien hemm anke xi soqfa li fallew. U ovvjament aħna primarjament ridna naraw li residenti ikunu safe. Allura deċidejna nsaħħu s-soqfa u l-kolonni u l-ħitan. Bdejna minn isfel minn garaxxijiet. Issa lestejna dak ix-xogħol ġew l-garaxxijiet privati u anke l-komun u qegħdin nipproċedu għal fuq. Il-perit qalet li l-proġett mistennijiet lesta sa tmiem is-sena u ttamat li ma jkomplux isibu sorpriżi koroħ. Dan il-proġett huwa naqra partikolari għax ovvjament ma nafux x'ħansibu. Allura iktar ma niftħu iktar insibu sorpriżi. Qegħdin inħarsu li nispiċċaw lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla. Nisperaw li ma jinqala xejn iktar. Is-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attard qal li permezz ta' dan il-proġett se jiżdied il-valur tal-proprjetà.